il-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista qiegħed f'salib it-toroq. Hemm bżonn illi wara li qlajna żewġ xabat sa ngħidilhom fejn aħna tlifna b'35,000 vot. Issa nirsistu biex ninaqdu. Partit maqsum ma jista' qatt jirbaħ elezzjoni. Aħna rridu naraw kif u jekk jiena nilħaq kap tal-partit jista' nagħmel min kollox biex nipprova naqqat dan il-partit. Partit kburi u narġa' nagħmlu rebbieħ bħalma kien fl-80s, fl-81, fl-87, fil-92, fil-98, fil-2003. Fil-2008 l-aħħar darba illi rnexxinna nġibu l-maġġoranza. U nistgħu narġgħu nagħmluha. Però rridu ninaqdu u jrid ikollna min imexxi b'mod sod u bl-esperjenza. Nirringrazzjak.